Għalija il-politika i servizz. Tistqar dan f'intervista ma' dan l-istazzjon il-kandidata tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Therese Comodini Kakija. Therese Comodini Kakija spjegat kif għalija kien pass naturali li wara l-esperjenza tal-elezzjoni ġenerali li saret f'Marzu li għadda tressa il-kandidatura tagħha l-approvazzjoni tal-Kummissjoni li waqqaf il-Partit Nazzjonalista biex tkun kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tas-sena d-dieħla. F'din il-kampanja jiena lesta li inqabbel inżewweġ l-esperjenza tiegħi mal-Aġenziji tal-Unjoni Ewropea u anke mal-Kummissjoni Ewropea sabiex inkompli nservi lill-poplu Malti issa fil-politika Ewropea. Therese Comodini Kakija tiddeskrivi l-proċess ta' skrutinju li għaddit minnu bħala esperjenza li komplet tkabbara politikament. Kien grilling tajjeb. Fil-verità ma kontx nafx x'nistenna. Jiena tħallġod il-kamra, sibt ħafna nies imdawrin fuq is-siġġijiet u jiena għaluli biex impoġġi fis-siġġu madwarhom. U f'daqqa waħda għamilt 3 kwarti kulħadd jibbombardjani bil-mistoqsijiet. Naħseb illi kienet esperjenza li komplet tkabbarni, però hija esperjenza huwa metodu ta' għażla ta' kandidati li jiena naqbel miegħu il għaliex li inti tkun kandidat hija xi ħaġa serja u xi ħaġa ta' responsabilità qawwija. U allura bil-fors li għandek bżonn mekkaniżmu ta' skrutinju tajjeb. Għal Therese Comodini Kakija l-aktar kwistjonijiet li għanqlu sem politiku tagħha huma l-għarfien akbar ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem biex wieħed ikun jista' jaħdem, jitgħallem u jitħarreġ f'pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u l-immigrazzjoni. Jiena għandi nfittex illi insib dak bilanċ bejn ir-rispett lejn id-drittijiet u r-responsabiltajiet ta' dawk li jiġu jfittxu kemm f'pajjiżna flimkien mal-bilanċ tar-rispett lejn id-drittijiet u responsabiltajiet tagħna li qegħdin nilqawhom fil-pajjiż tagħna. Comodini Kakija tkellmet ukoll dwar il-kwistjoni tal-abort li min-naħa tagħha diġà kellha esperjenza dwarha fl-Unjoni Ewropea fejn kien hemm grupp ta' persuni li flimkien kienu qed jassistu billi jagħtu opinjonijiet lill-Kummissjoni Ewropea dwar l-abort. Jiena kont naħseb illi l-unika waħda f'dak il-grupp illi oġġezzjonajt għaliha, il-valuri ma jitbidlux sempliċement għax tieħu planu minn Malta tmur Brussels. Therese Comodini Kakija temmet tgħid li lan tagħha u li tiltaqa' ma' kemm jista' jkun nies biex tifhem l-esperjenzi tagħhom u jekk tkun fil-Parlament Ewropew issarraf l-esperjenza tagħhom fil-politika Ewropea u dan lesta tagħmlu b'enerġija u b'entużjażmu.